Wara li s-Segretarju Ġenerali informani l-amministrazzjoni xtaqet iddur il-postijiet tax-xogħol u qalli biex nażel postijiet mit-taqsima tiegħi, ma stajtx ma nażilx il-Water Service Corporation għalfejn għażilna l-Water Service Corporation. Water Service Corporation hija tipprovdi servizz essenzjali għall pajjiż u essenzjali għal kull wieħed u waħda minnkom. Apparti minn hekk inti għandek il-Water Service hija labor intensive, jiġifieri li kieku ma kinux għall-ħaddiema tal-Water Service Corporation, tistgħu timmaġinaw il-problemi li kien ikollkom f'pajjiż fejn m'hawnx supply as such ta' ilma. Ġifieri ġejna hawnhekk għax qed nirrikonoxxu bħala union is-servizz li jagħtu l-ħaddiema tal-Water Service Corporation lil pajjiż per se. Għażilna wkoll l-ARMS Ltd li hija kumpanija relattivament ġdida ovvjament. Għażilna l-ARMS għax ħafna drabi n-nies jħarsu bl-ikraħ lejn l-ARMS għax l-ARMS hija kumpanija li ma tux pjaċir biha għax toħroġ dak il-kontijiet. Però ovvjament fl-ARMS bħalissa għaddej ristrutturar da kollu bis-saħħa tal-ħaddiema, jiġifieri biex inti tinqed aħjar u kemm jista' jkun l-ilmenti jibqgħu jonsu. Ħafna drabi aħna ħarsu lejn ħaddiema mir-riżultat tal-ħidma tiegħu. U hija importanti li nirkonoxxu li mingħajr dawn il-ħaddiema il-problemi li jista' jkollkom hemm barra jkunu ħafna aktar milli fil-fatt il-problemi żgħar li hemm. Mela, illum qed żorna żewġ postijiet oħra fl-okkażjoni tal-ċelebrazzjoni tal-75 sena anniversarju tal-GWU Union fl-ARMS u fil-Water Service Corporation fejn il-GWU Union għal snin twal bħala l-union rikonoxxuta, l-uniku union rikonoxxuta ġewwa daw iż-żewġ entitajiet tal-gvern, kellha kollaborazzjoni sieħa mal-management fejn saret trasformazzjoni sieħa flimkien mal-management biex il-ħaddiema mhux tejjibna biss il-kundizzjonijiet tagħhom imma tejjibna wkoll l-abiltajiet u l-ħiliet kollha tagħhom. U flimkien irnexxielna noħolqu pakkett u ambjent li l-ħaddiem jiġi għax-xogħol motivat filwaqt li jagħti servizz essenzjali l wieħed mill-iktar elementi bżonjużi li hawn l-ilma.